Fl-aħħar xhur ħaddiema tal-Gvern mid-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi bdew iwettqu qatt ta' xogħlijiet u manutenzjoni fil-kumplessi sportivi imxerdin mal-pajjiż, bl-aħħar wieħed li gawdi minn din il-kullana ta' proġetti ikun il-kumpless sportiv ta' Dingley Swallows FC. Il-kumpless li jintuża minn madwar 120 sportiv qed jiġi rinovat bil-għan li jinżamm fl-aħjar kundizzjoni possibbli u b'aktar sigurtà. It-tmexxija tal-klabb spjegat kif minn barra it-tim tal-kbar tal-lokal se jkunu qed igawdu wkoll numru ta' tfal u żgħażagħ li jittrenjaw hemm u jagħmlu użu mill-faċilitajiet sportivi regolarment. Fost ix-xogħol li qed isir mid-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi hemm dak tal-manutenzjoni tal-ħitan u l-bjut, tibjiet u plumbing filwaqt li fi żmien li ġej u skedat li jibda wkoll fencing. Is-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia saħaq dwar l-importanza tal-isport fil-ħajja ta' kuljum u qal li hu ta' sodisfazzjon li jgħinu fit-tgawdija tal-post mill-pubbliku. F'dinja fejn l-isports huwa ferm importanti fil-ħajja tagħna ta' kuljum huwa ta' sodisfazzjon għalina bħala Dipartiment għax-Xogħlijiet Pubbliċi illi nkomplu nkunu ta' sostenn għal laqdiet volontari għal klabs tal-futbol. Is-Segretarju tan-Nursery ta' Dingley Swallows FC, Brendan Tanti, ukoll tenna kif ix-xogħlijiet huma ta' sostenn kbir biex in-nursery tal-klabb se tkompli fit-taħriġ sportiv. Għaldaqstant nirringrazzjaw id-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi għaliex mingħajr l-għajnuna tagħhom u l-kapaċitajiet tagħhom ma jkunx possibbli għalina illi nżommu l-post kif inhu għallum. Waqt iż-żjara, is-Segretarju Parlamentari kien akkumpanjat mis-Sindku ta' Dingley, Raymond Schembri, il-President tal-klabb Pierre Micheli u uffiċjali oħrajn ta' Dingley Swallows.